L-ex player internazzjonali Taljanu ta' Juventus Claudio Marchisio se jkun Malta biex jiltaqa' mal-eluf ta' partitarji Juventini Maltin. Marchisio se jinġib Malta mill-klabb ta' Juventus Cuore Bianconero u s-segwaċi tiegħu jistgħu jiltaqgħu miegħu bejn il-11 u 13 Ottubru f'sensiela ta' attivitajiet li se jiġu organizzati mill-klabb. One News tkellem għal president tal-klabb Marlon Healy fejn stqarr Marchisio huwa magħruf għal ħila li kellu li jilgħab kull imkien f'nofs il-ground kif jidher f'diversi formazzjonijiet u pożizzjonijiet li lab ma' diversi coaches li kellu. Marchisio naħseb illi wara Del Piero u naħseb għall-epoka tagħna huwa wieħed mill-leġendi fis-sens huwa plejer li dejjem lab mal-Juventus, huwa supporter kbir tal-Juventus saħansitra sal-lum il-ġurnata għadu jitfa' post fuq il-Facebook tiegħu, fuq l-Instagram ifaħħal il-Juventus daqshekk ikun għadu plejer tal-Juventus. Ma' Juventus Marchisio lab ftit inqas minn 400 logħba u skorja ftit inqas minn 40 gowl. Wara Juventus kellu esperjenza ma' tim Russu ta' Zenit St. Petersburg fejn lab xi logħbiet għalihom. Ma' Juventus Marchisio rebaħ 4 kampjonati Taljani. Illum il-ġurnata tal-midfielder Taljan għandu 33 sena u bħalissa jinsab bla klabb minħabba li aktar kmieni din is-sena irrifjuta li jingħaqad ma' klabb Taljan ieħor. L-attività se ssir fit-12 ta' Ottubru li ġej f'lukanda ewlenija f'Taslima. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.